Mill-qalba tal-Labor u mill-qalba tal-istrutturi governattivi qed issir ħsara u din il-ħsara la tinħafer u lanqas tintesa'. Hekk iddikjara l-attivista laburista u eks-editur tal-ġurnal L-Orizzont Franz Girxi fir-rubrika li jkollu kull nhar ta' ħadd fit-torċa fejn reġa' tefadawl fuq kif l-affarijiet tal-Labor qed jitmermru minn ġewwa, tant li tirrenja sitwazzjoni li hu sejjaħ ifret u saltan. Din mhix l-ewwel darba fl-aħħar ġimgħati li n-nies mill-Labor stess tkellmu apertament dwar dak li għaddej u dwar il-pressjoni li qed issir minn elementi estremisti fil-Partit Laburista, fejn tant spiċċaw iduru għal xulxin li anke ġew illikjati lil dan l-istazzjon recordings mill-qalba taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Franz Girxi min-naħa tiegħu juża kliem iebes dwar l-istrutturi tal-gvern u jasal li jgħid li hemm tmexxija manipulattiva f'ċertu livelli u saħansitra anke dittatorjali. Il-flus mhux problema għal ċertu individwi, iħallas il-poplu, jikteb Girxi fl-analiżi tiegħu fejn iddikjara li jekk ma timxix mal-kurrent tispiċċa titwarrab. U jgħid li qed issir ħsara lil Partit Laburista minn ġewwa filwaqt li jaf b'ħafna stejjer ta' arroganza.